Is-sajf Għawdex se jkun mimli attività kif jixed il-programm Summer in Gozo li fehem dettalji ta' xejn inqas minn 160 attività li se jiġu organizzati madwar il-lokalitajiet Awċin. Dan tħabbar mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie spjegat kif dawn l-attivitajiet se jaraw is-sehem ta' artisti lokali u internazzjonali u se jagħtu spinta ekonomika lil pajjiżna. Il-Ministru Camilleri qal li permezz ta' dawn l-attivitajiet il-pjazzezz fil-qalba tal-Irħula Awċin se jitgawdew minn nies b'mod partikolari għaliex se jkunu magħluqa traffiku waqt il-jiem ta' tmiem il-ġimgħa. Dawn l-attivitajiet ivarjaw minn kunċerti, festivals, wirjiet u esebizzjonijiet. Qegħdin ngħidu programm fejn kważi kull jum minn issa sal-aħħar ta' Settembru ser jiġu organizzati diversi attivitajiet madwar Għawdex sabiex propju wkoll inkomplu nattiraw aktar turiżmu li jgżiraw xi nifhmu b'turiżmu qegħdin nifhmu wkoll dawk il-Maltin li ser ikunu qegħdin jażlu jqattaw il-vakanzi tagħhom hawnhekk kif ukoll it-turisti li jridu nagħtuhom ukoll esperjenza mill-Lisbon. Ġie spjegat ukoll kif fl-aħħar xhur saret ħidba ta' reklamar barra minn xtutna, speċjalment fuq il-mezzi soċjali sabiex Għawdex ikun l-għażla ta' vaganza l bosta turisti. Il-programm tfassal mid-Direttorat tal-Wirt Kulturali fih dan l-istess Ministeru u l-attivitajiet kollha huma mingħajr ħlas. Il-programm kollu ta' attivitajiet jinsab fuq is-sit visitgozo.com.